هيا واحدة عالبني. Jekk taħsbu li fiċċo konta dawn il-gżejjer ta' San Paul mhux tesplora, nirrakkomandalkom taqbdu xi dgħajsa minn San Paul il-Baħar u twassalkom sew u tiġu b'moħħkom u qalbkom miftuħa u b'kurżità għal dak li ma ddaqqa tajn jaf jidher mhux ta' valur. Jekk toqgħod tinnota l-elementi tar-rieħ u l-adattazzjoni tal-pjanti hija kif til-pjanta issa miżbura minn ġardinar. Fil-verità di. Miżbura skont ir-rieħ anke l-ħajt. Il-ħajt ir-rieħ jaħkem dil-biċċa allura jikbru ċatti biex ir-rieħ ma jkissirhomx u fl-istess ħin jikbru eżatt biex jieħdu n-nutrijenti li għandhom bżonn, jieħdu x-xemx imma fl-istess ħin ma jaħkimhomx ir-rieħ. Dik għandha lil-qoħ tal-ġebla allura kitbet tikber forma differenti, però l-adattazzjoni tal-pjanti inkredibbli. Hemm postijiet fuq dawn il-gżejjer fejn il-ħarrub tafu kemm tikber ħarruba. Jikber ċatt mal-art, taħsbu ħaxix Angliża għaskem jikber ċatt u kull zokke. Ħani t-tunitu bella teja, għawwek kif għedin naħdu jinn il-restaurata, niġi nuqta u kieku. Tista t-immaġin għax meraviglja kienet. Ma, ħafna. L-ewwel net għandha l-qiegħ tagħha mibni forma ta' swar. Sawa? Tru l-istorja, hemm ħafna. Għant min kienu, familji għant min kienu. Kien ħareġ ktieb minn ta' Stelli Farrugia Randon u Missieru, kienu ġabru ftit informazzjoni, kienet relevanti biex inkomplejt nibni mbagħad ir-riċerka tiegħi. Meraviglja din naqgħa ta' gżira wkoll ħaġa impressjonanti ħafna ħeġ hija publikajni s-sena oħra jien u Jeffrey. Palma Malta għandna l-ismijiet tal-irħula. U ġal irħula mbatlali ngħidu l-om ta' Katania ta' Ġuzi u x'nafin. Daw gżejjer ġol peċis tagħhom għandhom ismijiet partikolari. Anke issa. Imma mhumiex ta' dawn in-nies, le? Le. Jiġri issa l-gżira kollha qiegħda f'idejn il-gvern. Il-gvern, le, però biex tifhimni il-gżejjer ta' San Paul laliqi u żoni differenti għandhom ismijiet. Issa ħafna drabi daw intilfu matul iż-żmien u minn jaf kemm tlifna. Jien li laqgħat jienu ma dawk li ġbart minn Massajjieda, Sajjieda pereżempju, l-iktar ikunu jafu l-kosta dil-ġebla jgħidula tal-Majestral pereżempju, biex huma jkunu jistgħu da. Però għamilna xi 17 sena niġbruhom dal-informazzjoni u fl-aħħar publikajnihom. U qegħdin kollha online fuq gżejjer kollha li hawn ma' gżejjer Maltin l-ismijiet tagħhom ta' ġewwa. U interessant immens. Din hija wiża ta' djar. Imma qiegħda. Turkish gecko. Jgħidu la hekk fil-verità. Is-siba fil-kampanja. Mhux dawk li jiġu fid-djar, aħna kemm. Le, is-siba fid-djar, is-siba fil-kampanja. Ma tikbirx ħafna bħal l-oħra. L-oħra qisha kukkudri żgħir jekk tagħha. Hija protetta iva. U daw jintarfu apparti li iżi biex tarafu, però jintarfu l-oħra mill-ħames tiswaba għandha dwiefer fuq tnejn biss. Di għandha fuq il-ħamsa li huma. Mela, dejjem ma xtiekol f'dik gżira. Hawnhekk hawn il-rempuċ. Issa daqgħet ma doqtu jien. Imma ħajġu. X'inhu ful isu string bean. Kulu kif inhu dak ħa tiġi qegħdek tidali. Aħna x'in ngħidlek jiena meta nsib roqa nipprova nifetaħħa nkella bħal mos nispiċċaha kubtejja ħin kollu nikol. Isu sugar pea. Eżatt. Eżatt. Imma ovvjament. Iktar konċentrat. Ħana jidlek meta, eżatt, iktar konċentrat. Meta tkun qed tikolek mill-wild, it-taste, il-da tiġi fl-aħħar, tiġi lej l-aħħar. Ifhimni, kollox naturali biex qed jikber b'mod artifiċjali. M'hawn xejn li jikkontaminah. M'hawn xejn li jikkontaminah, jiġifieri. U kif qed ngħidu bilanċ, jekk inti sib pjanta u fija 50 waħda, ħud ngħid li ħalli tibqa' tipprovoka, mhux tiknisha. Fit-tmeninijiet il-fenek spiċċa. Issa spiċċax bil-kaċċa, spiċċax baffajiet oħra, imma m'għadek xi ssibu ġifieri.
Sfortatament għaw numru kbir ta' firien ukoll, jiġifieri li jfixkel il-biodiversità lokali, però fl-istess ħin xorta għadek is-sib ħafna annimali li hawnhekk jużaw bħala refuġju. Hemmhekk f'dik il-pont hekk forsi qed tarah hemm numru kbir ta' għasafar jidhru sewwa minnha. Jiġifieri huwa għasafar kbar. Dik probabbli qata' gawwi u mragen flimkien. L-imragen bellezza huwa sfur inkredibbli. Kemmi sabiħa u kemmi drammatika di d-daħla. Ħafna daħlet sbiħek, eh? Ħafna. U jekk qed innota ara dak il-ħut iż-żgħaj. Joħloq refuġju għall-kurrenti, għall-predaturi, għall-ħut żgħaj. Kif qed tinduna klejer l-ambjent hawn fil-gżira żgħira huwa ħafna differenti, iktar u iktar aħrax, għaw iktar pjanti li jifilħu r-reżistenza tal-baħar. Eżatt. Sewwa, hawnhekk li hu interessanti li hemm fuq hemm dik li ngħidula d-dura fejn verità kienet dura tuża skopijiet ta' kaċċa. U mibnija stil vera antik sabiħ. L-hemm fuq hemm linji ġalart li ħadd ma jafx x'inhom eżatt, hemm minijiet li huma militari, aljeni u somma dejjem nivvintaw, però huma vera sbieħ kif huma maħdumin. L-iktar ħaġa importanti minn aspett biologiku għalija jien, hawn daħla aħna ngħidulu wit mhux ngħidulu hekk huwa wit l-art cell. Fejn hemm daw il-pankrazju li għatlek, li huwa interessanti diversi snin huwa minna studju qabbilna l-art cell tawek ma l-art cell ta' Marsa Xlok u d-diversità li sibna fenomenali, ġivi għoddejna ma 10,000 kampju u minn daw sibna diversi speċi fejn juri xaw kemm murari u x'kienu fil-passat. Ġivi d-daħla kienet letterament pocket biex tgħinna nistudjaw daw l-affarijiet. Interessant. Nittamali bis-saħħa ta' dak li għaddilna Arnold illum ħajjarnikom ftit biex meta tmorru f'postijiet naturali tosservaw in-natura u tammiraw ir-reżiljenza tagħha illi wara kollox tirrifletti l-karattru tagħna il-Maltin u l-Awċin. U naħseb kulħadd jaqbel miegħi li meta tagħmel ħarġa bħal din tħossok grata għall-ħajja u għal dak li n-natura toffrilna. The local traveller jixtieq jirringrazzja lil Visit Malta, Gazan Mamo Insurance, Coke Zero, Kia by Motors Inc., Ministeru għall-Ekonomija u l-Industrija u l-Kunsill Malti għall-Arti. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-NMED, Heritage Malta u Neoderma. Aħna ġejna ġurnata fost il-ġimgħa biex naraw ftit l-atmosfera imma x'għandha x'toffri Birżebbuġa.